Fil-waqt li tlieta Malta naqdet mal-kumplament tad-dinja fiċ-ċelebrazzjonijiet qaddiża tal-miliet li jfakru t-twelid ta' Kristu 2000 sen ilu, paradossalment f'pajjiżna hawn min qiegħed jissokta bit-tħejjijiet tiegħu biex fil-Gżejjer Maltin matul din il-leġislatura jiddaħħal formalment l-abort, iqtil ta' trabi fil-ġuf tal-om. Kastilja ifuq quddiem-net fl-imbottatura għad-dħul tal-abort fil-pajjiż u dak li qed isir bħalissa hu l-pedament biex ġala darba jkun uffiċjalment varat il-ħsieb tal-Gvern, allura kollox ikun qiegħed f'postu ħalli l-abort ikun legalizzat f'pajjiżna. Hemm l-intenzjoni li l-abbozz ta' liġi għad-dħul tal-abort f'pajjiżna ikun ristrett għal ċerti sitwazzjonijiet biss. Madankollu tali lobby l-kliem ikun ifisser li pajjiżna ikun fetaħ it-tieqa biex l-abort ikun legalizzat fil-pajjiż. Fl-aħħar jiem kien hemm ukoll elementi fih dan il-grupp Occupy Justice li ddikjaraw li huma favur l-abort u se jkunu qed jappoġġjaw l-idea li l-abort jidħol f'pajjiżna. Il-Gvern minkejja li jaf li ma għandu l-ebda mandat mill-poplu biex idaħħal l-abort f'pajjiżna, jidher li hu determinat li tali abbozz ta' liġi jitressaq għall-ewwel qari fil-Parlament matul din il-leġislatura stess. Direttament jorbot ma' dan id-diskors hemm fl-ewwel xhur tas-sena d-dieħla l-ħatra ta' President ta' Malta. Kastilja trid tagħmilha ċerta li l-persuna li tkun tokkupa tali karga fil-pajjiż ma jkollha l-ebda diffikultà biex tiffirma tali abbozz ta' liġi biex finalment jimmaterjalizza ruħu bħala liġi. Mill-aħħar żviluppi dwar dan, jidher li Kastilja qed tirritorna għal pjan oriġinali tagħha, ċewwa dak li f'din il-karga jinħatar Evarist Bartolo li attwalment jokkupa l-karga ta' Ministru tal-Edukazzjoni. Għal-mument u dan kien rapportat ukoll minn din il-gazzetta, Kastilja kienet dawret ħarsita fuq Helena Dalli li diġà kienet ipprestat lilha nnifisha bħala li ma toġġezzjonax għal kull forma ta' abort. Madankollu kemm il-darba Evarist Bartolo bħala liberali jagħti l-kelma tiegħu lil ta' Kastilja li għal ċerti sitwazzjonijiet dwar id-dħul tal-abort u lest li jikkollabora u jiffirma, allura l-għażla ta' Kastilja taqa' mill-ġdid fuqu. L-intenzjonijiet ta' Kastilja dwar id-dħul tal-abort jidher li se jiskattaw billi l-Gvern iniedi referendum dwar tali introduzzjoni. Dan diġà kien żvelat minn il-mument 15 ilu u sal-lum ma saret l-ebda ċaħda sija jekk uffiċjalment u sija jekk mhux uffiċjali. Persuni li tkellmu ma' il-mument insistew magħna li l-pjani ta' Kastilja mhumiex daqstant fit-tul biex fil-pajjiż jiddaħħlu numru ta' raġunijiet li jagħmluha possibbli li jsir l-abort fi stwarijiet liċenzjati għal dan l-iskop. Fil-fatt Kastilja diġà mbarkat fuq numru ta' diskussjonijiet kif se jitwassal dan il-ħsieb fis-soċjetà Maltija u Awċija, anke jekk il-Gvern jista' jkun akkużat li f'din il-leġislatura m'għandux il-mandat biex idaħħal tali liġi favur ċerti raġunijiet li jagħmlu l-abort permissibbli. Sa dan it-tant fi stqarrija fuq Facebook, Occupy Justice ma ċaħdux li membri tagħhom huma favur l-abort, imma qalu biss li bħala pressure group huma se jiffukaw fuq il-korruzzjoni u issa dwar il-vjolenza domestika wkoll. Fl-istqarrija Occupy Justice attakkaw lil ġurnalisti u edituri ta' Il-Mument.